Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Joseph Virginia u Fadel Manuel Borg Bonello. Llum il-Knisja tagħmel festa għażiża tal-Papa San Iljon il-Kbir, Dottur tal-Knisja. Fost il-frażijiet hekk sbieħ li kellu ta' inkoraġġament għalina kien iħobb jirrepeti frażi li sejrin nisimgħuha wkoll anke fil-jum għaddis tal-Miliet. O nisrani, għaraf il-kobor tiegħek, id-dinjità tiegħek, minħabba fik Alla sar bniedem. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. Il-kobor tagħna mhuwiex f'dak li aħna nagħmlu, imma f'dak li Alla għamel għalina. Din is-sentenza turina kemm aħna eżies għal Alla. Din l-Ewkaristija li sejrin niċċelebraw mhijiex xi ħaġa li għamilna aħna, imma hija l-azzjoni ta' Alla li turi l-imħabba tiegħu lejna fi Kristu Ġesu. U għalhekk fil-waqt li narfu n-noqqasijiet tagħna ejja wħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int waqqaft il-Knisja tiegħek fuq l-Apostlu li għażilt bħala l-blat sħiħa u ma tħalliqat li s-seta tal-infern jelbuha. Għamel li bit-talb tal-Papa San Iljon hija tibqa' sħiħa fil-verità tiegħek u titwettaq dejjem fis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. Issemgħu mela slaten u ifmu, talmu, intom li taħkmu satru fl-ard, għatu widen mexxejja tal-kotra li tiftaħru bilat tal-ġnus tagħkom. U bil-mulej li tagħkom is-seta mingħand il-għoli il-qawwa tagħkom. U jarbel l-emejjel tagħkom u jifli bir-reqqa il-fehmijiet tagħkom. Għalkemm intom għaddejja ta' saltnatu ma qtajtux il-ħaq is-sewwa u ma żammejtux mal-liġi. Anqas ma mxejtu skont ir-rieda ta' Alla. Bil-biża' u bil-ħeffa se jiġi jżurkom, għax bl-aħrax jiġġudika lil minu fil-għoli. Iż-żgħir isib modrija u ħniena, imma l-kbir bil-kbir jaqlaħħa. Għas-sit kulħadd ma jħares lejn ċoħ, laqqas ma jibża mill-kobor ta' xi ħadd. Iż-żgħir u l-kbir għamilhom hu, u xorta waħda jieħu siebhom ukoll, imma s-setana jarbilhom bir-reqqa. Għalikom mela mexxejja dan kliemi biex titalmu l-erf u ma taqgħux. Għax dawk li jħarsu l-mandamenti mqazza bil-qdusija jingħaddu mal-qaddisin u minn tagħlimhom ikollu lilhom jaqbżu għalih. Ħajkolkom mela xewqa għal kliemi, ixxenqu għalihom u titalmuhom. Il-kelma tal-mulej. Huma Alla għamel ħaq mill-art. Għamlu l-ħaq mal-miskin u l-iltim, mal-makus u l-fqir għamlu s-sewwa. Eħelsu d-dajjef u l-fqajjar, minit il-ħżiena salvawhom. Huma Alla għamel ħaq mill-art. Jiena għedt lill-Allat intom u li tloli, il-koll kemm intom, imma bħal kull bniedem intom tmutu, bħal kull wieħed mill-kbarat taqgħu. Bil-wifqa.
Alleluja. Iż-żuħaj lill-Alla f'kollox, danu li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. Ġara li huwa sejjer lejn Ġerusalem, Ġesu għadda minn bejn is-Sammarija u l-Gallija. Kif kien dieħel fl-aħħar, iltaqgħu miegħu 10 irġiel morda bil-lebbra. Waqfu il-bogħod minnu, ollew leħinhom u qalulu: Ġesu Mgħallem, ikollok ħniena minna. Kif rahom qalilhom: morru, uru ruħkom lill-qassisin. U ġara li huma sejrin fiequ mill-mart tagħhom. Wieħed minnhom kif ra ruħu mfejjaq, reġa' lura jgħajjat u jfaħħar lill-Alla. Inxteħet wiċċu fl-art fil-ġrejn Ġesu u radlu ħajr. Issa dan kien Sammaritan. U Ġesu qabad u qal: mhux għal-10 fiequ mill-lebbra, fejn huma id-9 l-oħra? Ma kien hemm ħadd minnhom li reġa' lura biex jagħti glorja lill-Alla ħlief dan il-barrani? Imbagħad qallu: qum, mur, il-fidi tiegħek salvatek. Il-kelma tal-mulej. Vanġelu tal-lum eżjies naqduh tajjeb mal-festa anke ta' San Iljon il-Kbir, fejn frażi tiegħu kienet meta kien jgħid: għaraf u nisran il-kobor tiegħek, minħabba fik Alla sar bniedem, kien ikompli jistqarru jgħid: u ftakar li jent ġejt maħsul bid-dem ta' ibnu. Hawnhekk għandna dan il-fejqan tan-nies bil-lebbra. Fil-Vanġelu il-lebbra mija xejn għajr is-simbolu ta' dnub. Għax kif il-lebbra min kollu din il-marda irid jinqata' mill-komunità, irid imur jgħix waħdu, jiġi abbandonat, dak hu li jagħmel fina id-dnub. Id-dnub li lna jaqtana minn Alla, jaqtana minn xulxejn, jifridna minn xulxejn, ikissirna minn xulxejn. Imma l-ħnina ta' Alla hija akbar mid-dnub tagħna u għalhekk jaħfrilna. Għalhekk Ġesu inaddaf minn din il-marda il-dawn il-10 li talbuh sempliċement ifejjaqhom. Interessanti, ma jgħidulux fejjaqna, imma jgħidulu ikollok ħniena minna. Il-ħniena ta' Alla hija ħniena li taħfer. Imma wieħed irringrazzjah. Noqogħdu attenti għax din tista' tiġri lilna wkoll. Kemm drabi aħna għamilna l-esperjenza tal-ħniena ta' Alla. Hawn xi ħadd jista' jiftakar kemm il-darba mar f'ħajtu u s-saċerdoċ qallu: dunubietek maħfura, qum, mur u imxi. U ma l-istess kelmiet li jgħid Ġesu lil dan is-Sammaritani u l-Lut ma kienux jiftehmu bejnietom, kienu miġġildin, ma kienux ikellmu lil xulxejn. Imma dan il-bniedem imur lura
biex jirringrazzja lil Mulej Ġesu. Ejjew aħna wkoll nsibu momenti fil-ħajja tagħna aktar u aktar fil-mument li fih aħna nirċievu l-maħfra ta' dnubietna, mhux sempliċement nagħmlu t-tewba biex inkunu għammilnija. It-tewba qiegħda hemm biex naraf impatti ta' dnub tiegħi, imma fuq kollox biex naraf nirringrazzja lill-Alla tal-maħfra li tani. Ejjew insibu momenti fil-ħajja tagħna ta' kuljum biex aħna wkoll li ġejna mifdija maħsulin fid-demm ta' Kristu nkunu nies rikonoxxenti li nirringrazzjaw lill-Alla għal maħfra ta' dnubietna. Mu bil-wifqa u lill-missier li huwa għani fil-ħnina inresqulu it-talb tagħna. Nitolbu għall-Knisja kompli ħarisa, partikolarment nitolbuk Mulej illum għall-Papa Franġisku, l-isqfijiet tad-djoċesi tagħna, l-isqfijiet tad-dinja kollha biex inti tkompli tqawwihom bl-Ispirtu ħajmexxu fis-sliem il-merħla tiegħek. Nitolbuk Mulej għall-governaturi biex huma li għandhom is-seta jarfu jiżaw din is-seta li għandhom biex ifejqu il-weġġat li l-bniedem iġorr permezz tal-ġuħ u l-gwerer. Nitolbuk Mulej għalina l-koll biex aħna narfu id-dinjità tagħna ta' insara, narfu nduqu l-imħabba tiegħek u narfu ngħixu b'imħabba dak li inti tatina. Nitolbuk Mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija tkompli tagħmel tempji ħajjin tiegħek li fihom inti tagħmmar il-familji kollha tagħna. Għamel li minnhom joħroġ kliem ta' tifħir u glorja lilek. Nitolbu. Fiħdanek Mulej, aħna npoġġu il-karbiet, it-talbiet ta' ħutna il-morda. Nitolbuk Mulej biex tħenna għalihom u tagħtihom lilhom u l-dawk li jduru bihom dak li tant jixtiequ. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' missier Qaddiż dawn it-talbiet li aħna ressaqnielek u ixħed fuqna u fuq il-Knisja tiegħek l-Ispirtu Qaddiż tiegħek biex ikompli jmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nofrulek Mulej dawn id-doni u nitolbuk biex fit-tieba tiegħek iddawwa lill-Knisja mqazza
ħalli l-merħla tiegħek tikber u tissaħħaħ kull imkien u taħt it-tmexxija tiegħek ikollha fuqha rajja li joġbu lilek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, niżżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa tal-Papa San Iljun il-Kbir, inti tqawwija bl-eżempji tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-għerf bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' it-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi, reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxerrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u mal-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli, San Iljun il-Kbir u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jintej fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna
bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ġisem minn dem ta' il-korpor sangue Kristo jita kwasta kalċa sija per maċin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet ta' dinja ħelna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet ta' dinja ħelna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet ta' dinja għatina il-paċ. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu ħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu ħarisni.
Nitolbu. Ħares bisliem mulej lejn il-Knisja tiegħek li inti titmaħħa bikel qaddis, mexxija bid-drieħ qawwi tiegħek biex dejjem iżjed tkun ħielsa u tibqa' sħiħa fir-rabta tagħha miegħek bi Kristus Siedna. Ngħidu tliet Avamarijiet inpoġġu taħt il-ħarsa ta' Omna Marija, il-familji tagħna, il-morda tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.